Aktar tard f'dan il-programm dibattitu bejn Cyrus Enger u Djona Borg u mbagħad dibattitu ieħor bejn Michael Briguglio u Alex Aġu Saliba. Dawk ħafna kandidati indipendenti u mill-Partit Iżgħar li se jitkellmu wissal imma qabel nilqa' magħna l-ewwel dibattitu lil Ġożjen Kutajjer mill-Partit Laburista u lil Frank Sajla mill-Partit Nazzjonalista. U nibdew mill-ewwel. Dr. Kutajjer, il-Prim Ministru qed jgħid li din hija elezzjoni bejn Joseph u bejn Delia. Ma di miex elezzjoni bejn Joseph u Delia, din elezzjoni bejnek u bejn Frank u bejn dawk kollha se joħorġu, għax aħna lilhom se nivvutaw mhux il-Joseph u Delia, inti taqbel miegħu f'din. Huwa proċess demokratiku bħalma dejjem ikun illi għandna għażla quddiemna, għażla ċara, għażla rridu niddeċidu lkoll kemm aħna fuqha. Għażla bejn partit fil-gvern illi kien qalbu mal-familji, qalbu mal-ħaddiem, qalbu ma' dawk illi qed ibatu u illi ġab il-surplus minn excessive deficit procedure u id-distribuxxa dan il-ġid ekonomiku qalb il-faċeċ diversi tas-soċjetà. Ċertament però, bħalma l-Prim Ministru poġġa ismu taħt kull wieħed u waħda mill-kandidati tal-Partit Laburista, aħna wkoll qegħdin mal-Prim Ministru f'din il-kampanja u l-poplu se jiġġudika fuq ukoll il-kapijiet tal-partit irrispettivi. Fuq x'wettaq Joseph Muscat f'daw l-aħħar snin u x'wetta l-Partit Nazzjonalista ċertament hija minn naħa tagħna għażla lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat minn naħa l-oħra issa jekk kienx għażla li Adrian Delia jew xi kap ieħor jew kwistjoni oħra imma aħna ma qudin wara l-kaptana. Dr. Bsajla, inti insistejt anke nhar ħadd li għadda qed Delia is here to stay. Imma jiġifieri jekk jitlef b'50,000 jew b'70,000 vot, kif hemm xi survey se tgħidu li se jiġri? Taħjeb hemm jiġifieri, mhux daqsxejn arroganti li jiġri x'jiġri da se jib hemm. Arroganti kieku l-proċess demokratiku li sar sena hawn nofsilu ma jiġix rispettat, jiġifieri li Adrian Delia ġie eled bil-vot tal-maġġoranza assoluta tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. U qabel dak kien hemm il-proċess tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delia ma telax biex imexxi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Adrian Delia tela kap tal-Partit Nazzjonalista biex imexxi l-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dik fadli tliet snin. L-elezzjoni tal-25 ta' Mejju miex elezzjoni bejn Adrian Delia u Joseph Muscat. Għarraġuni sempliċi li fis 26 ta' Mejju Joseph Muscat se jkun għadu Prim Ministru u Adrian Delia se jkun għadu kap tal-Oppożizzjoni. L-elezzjoni tal-25 ta' Mejju hija biex fi Brussell nibatu sitt MPs kompetenti li jmorru hemmhekk biex ikomplu jġibu aħjar mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Aħna tal-Partit Nazzjonalista gburin li kien naħla l-viżjoni li daħħalna l-Malta fl-Unjoni Ewropea. U l-lum gburin aktar, il-nis li tant opponew sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-lum ġew magħna wkoll u qegħdin jaqblu li sħubija kienet l-aqwa għażla għal pajjiżna. Però għad fadal ħafna aktar xi jsir. Irridu mmorru fl-Ewropa biex nippruvaw inġibu kundizzjonijiet soċjali aħjar għall-ħaddiema. Għandna ħafna affarijiet sejrin tajjeb dal-pajjiż, però għandna affarijiet oħrajn li mhumiex sejrin daqstan tajjeb. Pereżempju, dal-aħħar ħarġet statistika tal-Eurostat illi turi illi Malta kellha l-inqas żieda fil-pagi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Teżisti wkoll id-diskrepanza bejn il-pagi tan-nisa u tal-irġiel. Dawn huma kollha affarijiet Mark illi bħala MPs, is-sitt MPs kemm naħa u kemm oħra rridu jmorru fuq Brussell u jaħdmu. Konkludi l-argument. Biex nikkonkludi. Però mbagħad dawn l-elezzjoni tiservu wkoll biex il-poplu jibgħat messaġġ. U l-poplu jista' jibgħat messaġġ ukoll dawk il-Laburisti li l-om 25 sena jistennew biex il-partit tagħhom ikun fil-gvern. Hemm uħud minnhom illi llum ħossuhom abbandonati. Kif kienu ħossuhom abbandonati Nazzjonalisti meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-gvern. Din l-elezzjoni tista' servi biex tibgħat messaġġ ħalli l-gvern forsi jieħu dal-messaġġ u jinqas ftit mir-rankatura forsi ta' arroganza li se taħa matul dawn is-sitt snin li għaddew. Ok, ir-reazzjoni tiegħek, Ġożjen. Gvern arroganti qed jgħidlek u semmejlek ukoll l-inqas pajjiż illi l-paga minima żdiedet din is-sena. Ma taħsib li mhux sew biex twieġbu. Jiena neħu gost illi llum il-ġurnata qed nitkellmu fuq ix-xogħol mhux fuq il-qatt. Jiena niftakar tajjeb bħalma tiftakar inti u l-udjenza u dawk illi qed iseguna il-billboard tal-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni illi kienet tajt Labour won't work u kienet tagħti l-immaġni li ħajkollna n-nies qiegħda f'linja diretta jistennew għax-xogħol. Iżda llum il-ġurnata mhux talli m'għadniex nitkellmu fuq il-qatt, talli qed nitkellmu dwar il-bżonn ta' iktar ħaddiema u dan jawgura tajjeb. Dan kien il-partit fil-gvern li kif tela beda jaħdem biex jolli l-paga minima kienet tant friżata għal diversi snin.
kien il-gvern, partit fil-gvern illi ħadem ukoll biex jistabilixxi mekkaniżmu biex il-paga tkompli tola minn żmien għal żmien. Dan huwa l-pożittiv, dan huwa l-pożittiv illi nħarsu lejh, iżda jiena mmur pass oltre minn hekk ukoll Mark. Jiena ma nitkellimx biss dwar il-paga, iżda nitkellem dwar it-tħul tal-familja. U nitkellem dwar it-tħul tal-familja x'meta mmur inħabbat il-bibien, hekk ikellmuni n-nies, ikellmuni mhux biss fuq il-paga tagħhom, iżda jkellmuni wkoll dwar il-benefiċċji soċjali li qed jiggwadanjaw minnhom il-kontijiet tad-dawlu l-ilma li gawda minnhom kulħadd, ir-rifużjoni tat-taxxa u żieda fiċ-children's allowance illi anke tagħti lok illi fejn għandek familji naqra tħul inqas tagħtihom ukoll iktar nifs. Il-mezzek, l-eżamijiet tal-mezzek b'xejn, it-trasport għall-istudenti b'xejn, dawn huma kollha miżuri illi wiżnu l-familji tagħna. U l-aħbar tajba hija illi dan huwa gvern illi qatt ma jiġba jaħdem dawn huwa gvern viżjonarju bi pjan li ma jiddejjaqx jindirizza sfidi fejn għadu ma wasalx u dejjem qiegħed bi pjan il-qudiem kif nistgħu ntejbu aħjar il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Okay. Frank, mhix ħaġa sabiħa din mhux affarijiet sbieħ. Kif qed tgħidu speċi gvern ma jimpurtax? Għax deqed tgħidu ħafna gvern li ma jimpurtax. Mhux kollha affarijiet li juru l-gvern jimpurtax. Fil-politika trid tkun realistiku. L-affarijiet tgħidhom kif inhuma. Bl-iswed fuq l-abjad. Jiena f'dawn l-aħħar sena hawn nofs terraqt ma' Malta u Għawdex kollha u għamilt aktar minn 7,000 house visit f'Malta u f'Għawdex. Tgħid ma' ħafna nies li tgħid ma' ħafna stejjer differenti. Iltqajt ma' nies li sejrin tajjeb fil-negozju tagħhom. Li baqgħu sejrin tajjeb fil-negozju tagħhom. Iltqajt ma' żgħażagħ li jaħdmu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji, qasam li kien ħoloq gvern nazzjonalista, illi baqgħu sejrin tajjeb anke taħt dan il-gvern. Ma dawk in-nies iridu nkomplu niddialogaw u nispjegawlhom kif Partit Nazzjonalista fil-gvern jista' jkompli tajjeb is-sitwazzjoni tagħhom. Però iltqajt ukoll ma' nies li qegħdin ibatu. Iltqajt ma' nies li l-paga mhux qiegħda sservihom. Iltqajt ma' nies li għandhom problema kbira bil-problema tal-kirijiet f'pajjiżna. Mhux inqas minn 500 euro llum biex tikri daqsxejn ta' appartament. Iltqajt ma' pensjonanti, illi l-pensjoni ma' sservihomx sal-aħħar tar-raba' ġimgħa. Tidħol fid-djar tan-nies, joħorġulek il-kaxxa tal-Pirmli u jgħidulek 100 euro ma jmissu ta' xejn, dawn irid inħallashom mill-pensjoni tiegħi kull xahar. Ma dawn nies iridu nkunu wkoll qalbna magħhom. Għaliex dawn huma parti minn pajjiżna irrelevanti mill-kulur politiku tagħhom. L-inkwiet li għandhom ħafna nies huwa li fil-waqt li vera li fil-pajjiż jidher li qed jiġi rreġistrat serplas għalkemm daqqa jgħidulna li hemm serplas u daqqa jgħidulna li m'hemmx. X'imma jien jgħidu li hemm serplas. Però il-ġid li qed jingħad li qed jinħoloq jeħtieġ li jgawdi minnu kulħadd. Huwa fatt magħruf illi s'issa dan mhuwiex qiegħed jiġri. Ir-rassjoni tiegħek, Ġosjen? Jiena nieħu gost. Rajtom dal-familji li qed isemmi. Mela, jiena nieħu gost Mark li llum il-ġurnata għandna rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista li qed jitkellmu fuq l-ospett soċjali ta' x'verament iħossu n-nies. Iżda ma nistgħux nagħtu stempa waħda. Rridu nirrikonoxxu minn fejn tlaqna, rridu nirrikonoxxu wkoll fejn wasalna u l-viżjoni tagħna il qudiem. Jiena fejn jidħlu l-kirjiet il-housing soċjali. Dawn huma kollha miżuri li dal-gvern kellu jibda minn below zero. Kellu jibda minn below zero għax gvern nazzjonalista ħalla biss il-proġett tal-housing soċjali fuq il-pjanta u ma wettaqx fir-rigward. A kontrarju, gvern laburista beda mill-ewwel jaħdem, beda mill-ewwel jaħdem u li qed dispjaċini verament Mark jiena li niġu hawn nitkellmu fuq il-persuni li qed ibatu fuq il-kwistjoni tal-kirjiet u l-housing. U mbagħad ikollok sindki nazzjonalisti li joħorġu nies fit-toroq jipprotestaw kontra anke proġetti tal-housing inkluż fis-siġġiewi, jiena dan li weġġali qalbi li meta l-gvern laburista jersaq il-qudiem bi pjanijiet konkreti u n-nies jafu li hemm il-fiduċja li daw ħajsiru, u mbagħad nippruvaw inwaqfu. Dan mhuwiex żgur, dan huwa arroganza minn naħa tal-Partit Nazzjonalista, mhux minn naħa tal-Partit Laburista, illi dejjem jibqa' saqaj mal-art, okay. Dejjem jibqa' jisma' l-poplu u dejjem jibqa' jħares il-qudiem kif ħajkompli wkoll jindirizza l-isfidi li jinqalgħu minn żmien għal żmien. Weġiba, grazzi ħafna l-għajr dan il-punt. Nirrispondik mingħajr ebda diffikultà ta' xejn. Il-kwistjoni tas-siġġiewi qed tirreferi għal Maratija li hija sindku tas-siġġiewi. Is-siġġiewi waħda mill-lokalitajiet li l-Partit Nazzjonalista ddeliverja u ġab ħafna riżultati hemmhekk, però il-gvern ried mingħajr pjan ta' xejn jaqbad jagħmel proġett ta' social housing mingħajr ma jikkonsulta xejn ma' residenti tas-siġġiewi u jpoġġiulhom hemmhekk fil-lokalità mingħajr konsultazzjoni ma' ħadd. Id-dover ta' kull sindku responsabbli huwa illi
jara il-proġetti li jisiru fil-belt jew raħalti jew isiru kif suppost. Fis-siġġiew isaru atroċitajiet ta' aw persuna hawnhekk pereżempju li qiegħda bil-qiegħda fost l-udjenza li ġiet minnaħa tal-Partit Laburista li għamel oxxenità fuq diżett ġewwa s-siġġiewi, ġewwa għalqa, ġewwa s-siġġiewi u saret oxxenità kbira hemmhekk. Is-sinjorina Kutajjar naturalment mhux ħassem jullax probabbilment il-liġi magħha. U żgur li għandna nitkellmu dwar in-nies li qegħdin ibatu. U żgur li għandna nitkellmu dwar in-nies li l-pensjoni tagħhom mhux qed laħħqolhom sal-aħħar tax-xahar. Ġożjen, mhux kulħadd kondu bil-pagi ta' Kastilja, hawn ħafna nies li qegħdin jagħmlu hekk biex il-pensjoni sservihom u jekk il-Gvern Laburista huwa ta' bilħaq gvern li għandu qalbu mal-ħaddiema, irid jħossib dawn in-nies ukoll. Għax dan il-gvern ma telax, dan il-gvern ma telax biss. Biex igawdu pon erba min-nies, biex igawdu negozjanti kbar. Telha lihom ukoll u tajjeb jagħmel li jara li dawn in-nies imorru aħjar, imma telha wkoll biex ħafna nies f'pajjiżna itejbu s-sitwazzjoni soċjali tagħhom. Inti ma tidħolx fi djar u tiltaqa' ma' daw id-diffikultajiet. Jiena dħalt f'dar ta' persuna li għandha n-neputi tagħha jibbagħati mill-kundizzjoni tal-awtiżmu. Qatt m'hawnx biżejjed qafas b'saħħtu fil-pajjiż biex jaraw li daw it-tfal li għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Jiena taw l-attenzjoni li jeħtieġu. 400 euro fix-xahar f'terapija. Jekk hawn is-surplus dawn in-nies. Ilha għaliex mhux qegħdin iħossu l-effetti hawn ħalli anke dak it-tifel li għandu din il-kundizzjoni ikun jista' igawdi mis-surplus ikun qed jinħoloq fil-pajjiż. Hekk biss ikun gvern li ta' bil-ħaq ikollu qalbu mal-ħaddiema. Ġożjen? Wieġbu. Dwar l-Udiżett jiena mhux se nikkummenta iktar inħalli n-nies jiġġudikaw għax kien proprju gvern nazzjonalista illi ħaqart Udiżett daqs id-daqs tas-siġġiew istess. Iżda ħa nifoka naqra fuq il-persuni li qed ibatu għax dawk jiena iva nidħol fid-djar u huma persuni li jiena nagħtu widen u fejn qed ibatu nisma' l-messaġġ inwaslu dejjem nara kif ħantejbu l quddiem. Jiena nsellem il-persuni kollha li għandhom il-persuni b'diżabilità fil-familji tagħhom, nirringrazzjahom tax-xogħol li jagħmlu minn qalbi għamilt anke diskussjoni fuq il-persuni b'diżabilità u jgħan nitkellmu fuq l-abilità iktar milli mid-diżabilità. Iżda rridu nirrikonoxxu wkoll li minkejja li qatt ma ħankunu kuntenti fejn jidħlu nies li qed ibatu għax dejjem irridu nagħmlu l-ħajja tan-nies aħjar, irridu nirrikonoxxu li kien dan il-gvern proprju li rrikonoxxa li l-persuni b'diżabilità jistħoq ilhom attenzjoni u inklużjoni. Propju għamle l-segretarjat apposta qabel kienu jaqgħu taħt il-Ministeru tas-Saħħa. Hija bidla fin-nomenklatura iżda li tfisser ħafna. Kellna wkoll miżuri oħra, iktar allowances għall-carers, anke il-paga minima għall-persuni b'diżabilità illi ma jistgħux jaħdmu. Iktar wkoll inċentiv biex persuni b'diżabilità jaħdmu 2% fuq il-postijiet tax-xogħol biex ninċentivaw il-ħidma hemmhekk ukoll. Jiġifieri dawn eħe. Il-persuni disabilità, l-anzjani tagħna illi anke għollejn jilhom il-pensjonijiet, il-persuni li mhux qed ilaħqu mal-ħajja, aħna nagħtuhom widen u d-differenza hi illum il-ġurnata teżisti l-fiduċja fost in-nies illi l-isfidi flimkien naffaċċjahom u nelbuhom bi pjan serju b'viżjoni serja l-qudiem. Ħanwaqfek, Ġożjena x'issa trid tikkonkludi. Weġibha malajr, attent li ma tieħux il-ħin kollu tiegħek għax trid tispiċċa fl-aħħar inti. Mela, weġibha. Ma titħalli ħin għal-konklużjoni, naturalment. Mela, xtaqt nitkellem ukoll dwar Għawdex. Għawdex ukoll għandu l-sfidi kbar tiegħu, pereżempju, xtaqt ninsemmu jiena, ħsib naħa nsemmu peress li l-kollega hija Għawdxija, kif qatt hemm diskrepanza kbira fil-paga medja bejn min jaħdem Għawdex u bejn jaħdem Malta. L-Għawdxin li qegħdin jarawna l-lejla jixtiequ soluzzjonijiet għal dawn it-tip ta' sfidi. Bħalma jixtiequ soluzzjonijiet l-Għawdxin għall-problema kbira li hemm fl-isptar ġenerali ta' Għawdex. Kienu mweblin nies li jkollhom sptar state of the art. L-ewwel ħaġa li għamel dan il-gvern kien li ħall sptar minn idej l-Għawdxin u taħ lin-negozjanti barranin illi ma nafu xejn dwarhom. Gvern li vil jimpurtah ikun jimpurtah mill-Għawdxin ukoll. U mhux gvern retorika, mhux ħafna slogans. Iridu ħan ikonkludi, in-nies iridu il-tweġibiet u s-soluzzjonijiet. Għal sfidi li jkunu qegħdin ibatu minnhom. Il-Lejber m'għandux proposta. Wieġeb u jkonkludi. Jgħid fil-gvern u jrid jagħti s-soluzzjonijiet. Okej. Ma nistax ma nitbissimx għax jiena Għawdxija u jekk hemm xi ħadd illi proprju jista' jitkellem fuq Għawdex huma persuni bħali li ġejjin mill-Gżira Għawdxija. Illi trabbew fil-Gżira Għawdxija, iva jiena nieħu gost illi Għawdex jissemma u proprju kont ħanħallih għall-aħħar biex nifoka ftit fuq Għawdex.
għawdex tħalla għal telqa sħiħa taħt stat ta' abbandun palma tħalla n-nofsanar ta' Malta, sfortunatament. Jiena niftakar l-Isptar Ġenerali ta' għawdex f'telqa totali bil-kurituri dizastru, niftakar ukoll kwistjoni fejn għawdex l-investiment ma kienx jiġi l-kumpanija tal-Karzilli ġiet dabret wara ftit. Al-kontrarju, illum il-ġurnata għawdex l-ekonomija tiegħu issaħħet, qed naraw turizmu li żied matul is-sena kollha, għandna inċentivi għall-employers tagħna sabiex daw ukoll ħadmu iktar ħaddiema ġewwa għawdex. U jiena għal għawdex ċerta kif il-Partit Laburista dejjem jgħid u għandna l-viżjoni fir-rigward inkomplu naħdmu u nagħmlux U-turns dwar għawdex aħna. Finalment hija niffukaw fuq il-pożittività aħna għandna pjan il-qudiem, pjan għall-future generations għax il-politiku li vera jinteressah mhux biss minn issa iżda mill-futur. Mejju li ġej nivvutaw għall-kandidati Laburisti kollha għax verament għandhom l-interess ta' Malta għawdex għall-qalb. Grazzi ħafna Dr. Kitajer, ikkonkludi Frank. Il-konklużjoni tiegħi hija. Minuta għandek. Il-konklużjoni tiegħi hija waħda. Il-Partit Nazzjonalista ħejja set ta' proposti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Flimkien għall-pajjiżna. Irrelevanti mill-kulur politiku ta' kull wieħed u waħda minnha. Jeħtieġ li f'dan il-pajjiż jekk il-ġid qiegħed jinħoloq iridu naraw li dal-ġid igawdi minnu kulħadd. Hawn ħafna nies f'dan il-pajjiż li iva qegħdin ibatu. U ma jistax ikun li l-gvern jibqa' jagħtihom il-ġenp il dawn in-nies. Hawn il-pensjonanti li l-pensjoni ma sservihom sal-aħħar tax-xahar. Hawn il-ħaddiema li l-paga qegħdin jibatu biex isostnuha sal-aħħar tax-xahar. Hawn in-nies li għandhom problema kbira ta' kirijiet u ma jistgħux ilaħħu mal-kirijiet. Aw l-awċin li għedin uħossuħom ċittadini ta' tieni klassi. U għaw ukoll fasċa ta' nies f'dan il-pajjiż li qegħdin iħossu li dal-gvern qiegħed ikompli jirrombla minn fuqhom. Kif għadtilkom, fis-26 ta' Mejju mhux ħajkun hawn bridla fil-gvern, ħajkun hawn Joseph Muscat ikun għadu Prim Ministru. Però il-25 ta' Mejju hija okkażjoni tajba ħafna biex Joseph Muscat jingħata dik id-daqsxejn tal-beżbiża li ma jkomplix għaddej bir-rankatura ta' arroganza tiegħu. Grazzi ħafna Jozen, grazzi ħafna Frank. Ħanifu għal waqfa qasira meta niġu lura dibattitu ieħor ben Cyrus Enger Rodione Borch imbagħad wara ben Michael Briguglio u Alexa Ġew Saliba. Ibqgħu hemmhekk niġu lura dalwaqt.